F'perjodu ta' 3 snin, Malta tintalab issellef 40 miljun euro lil Greċja, li 24 miljun euro minnhom ġew approvati matul is-seduta tal-4 filgħaxija. Il-kap tal-Oppożizzjoni qal li fl-interess nazzjonali l-Oppożizzjoni qed taqbel ma' dan is-self, pożizzjoni li huwa fisser bħala nazzjonali u mhux populista. Mhux fl-interess tagħna li l-Greċja tinżel, mhux fl-interess tagħna li l-euro ifalli. Madana kollu Joseph Muscat wissa li l-gvern li l-Partit Laburista mhux ser jintrabat li approva b'mod awtomatiku aktar miżuri ta' dan it-tip. Se nagħtu l-kunsens tagħna għaliex aħna kommessi għal futur ta' pajjiżna fl-Unjoni Ewropea u narfu il-perikli li jeżistu għall-ekonomija tagħna u għall-familji tagħna jekk iż-żona euro titfarra. Huwa qal li minn issa l quddiem kollox irid ikun miftuħ għan-negozjati u skont iċ-ċirkustanzi ekonomiċi u finanzjarji tal-mument. Għalhekk inħeġġeġ il-gvern biex minn issa l quddiem qabel ma jikkommetti ruħu għal aktar miżuri li se jorbtu lill-gvernijiet tal-lum u ta' għal futur prevedibbli jibda jiġi dal-Parlament jiddiskuti fil-miftuħ magħna. Joseph Muscat qal li għall-Oppożizzjoni Laburista l-interess nazzjonali jiġi l-ewwel u qabel kollox. Madankollu biex tkun responsabbli l-Oppożizzjoni trid tkun taf mingħand il-Gvern x'inhuma l-limiti ta' dan is-self u l-garanziji li qed jintalbu. Joseph Muscat wissa li dak li qed ikun propost bħalissa mhux ser jaħdem u eżempju ta' dan hija l-kwistjoni tal-collateral, jiġifieri garanzija għas-self li tajna l-Greċja. Għalhekk qed nagħmlu llum huwa de facto rubber stamping, Sur President. U nuqqas ta' spjegazzjoni tal-Gvern Malti dwar il-pożizzjoni tiegħu mhux din l-issue imma b'diversi issues tista' tiġi interpretata b'żewġ affarijiet. Jew li l-Gvern ma jridx ikun trasparenti, jew li l-Gvern m'għandux pożizzjoni fil-verità. Case in point kienet il-konfużjoni kollha dwar l-issue tal-collateral. Għal darb'oħra l-Gvern qed juri li ma jafx jinnegozja. Dan huwa fil-fema tiegħi fjask tekniku għal dan il-Gvern u li jħammar wiċċ pajjiż. Madana kollu wissa lill-Gvern li ħafna mill-problemi li waslu lil ħaddieħor fit-tarf qed joħloqhom mhux stess lil pajjiżna. Mill-Greċja mhux nikkunslaw irridu, iżda nitalmu. Huwa tkellem dwar il-viżjoni tal-Partit Laburista u ta' bosta ekonomisti oħrajn lokali u barranin biex kriżijiet bħal dawn ikunu meluba. Inkabru l-ekonomija biex inkunu nistgħu innaqsu id-deficit fil-waqt li nistabilizzaw kemm niddejnu. Id-diskussjoni fil-Parlament bdiet bid-diskors tal-Ministru tal-Finanzi li l-kap tal-Oppożizzjoni ddeskrivih bħala wieħed tas-sapun għaliex pinża kollu swartu żgħar daqs li kieku m'hawnx problemi. Matul id-diskussjoni tal-4 filgħaxija għamlu l-intervent tagħhom id-deputati parlamentari Charles Manzon, Helena Dalli, Alfred Sant u Robert Arrigo. Fl-aħħar sigħat l-Aġenzija Moody's ħabbret li kienet qed tnaqqas ir-rating tagħha tal-Italja minn AA2 għal A2. Aġenziji tal-aħbarijiet Taljani qalu li din id-deċiżjoni tfisser pass kbir lura għall-Italja għaliex waqt il qabel kienet qiegħda eżatt wara pajjiżi bħal l-Istati Uniti u l-Kanada, issa l-Italja spiċċat fl-istess livell ta' Malta. L-istess aġenziji qalu li waqt li meta pajjiż jkollu rating ta' AA bħalma kienet l-Italja sal-bieraħ ikun friskju baxx ħafna, pajjiżi li jkollhom rating ta' A bħalma hija l-Italja issa u bħalma ilha Malta għall-aħħar xahar jkunu qed ħabtu wiċċhom ma' elementi illi jistgħu jwasslu għal djufija fi żmien qasir. Fil-preżent l-iktar pajjiżi fiż-żona euro illi għandhom rating qawwi mill Moody's dak ta' AAA huma l-Ġermanja, Franza, il-Lussemburgu, l-Awstrija, il-Finlandja u l-Olanda. Wara b'rating ta' AA hemm il-Belġium, Spanja u Slovenja. B'rating ta' A1 hemm l-Estonja u Slovakkja. Malta u l-Italja mbagħad għandhom rating ta' A2. Inferjuri għal Malta hemm biss Ċipru, l-Irlanda, il-Portugal u l-Greċja, il-kol pajjiżi fejn fl-aħħar xhur u ġimgħat żviluppaw problemi finanzjarji kbar. Fil-każ ta' Malta Moody's qalet li l-fatturi ewlenin illi wasluha biex tibdel l-opinjoni tagħha l waħda negattiva huma l-fatt li pajjiżna se jsofri minn tnaqqis fit-tkabbir tal-ekonomija u l-fatt li s-sitwazzjoni tad-dejn tal-Gvern marret għall-ar. Matul ix-xahar ta' wissu pajjiżna reġistrat tieni xahar konsekuttiv l-ikbar tnaqqis fil-beħ mill-ħwienet minn fost il-pajjiżi kollha taż-żona euro. Skont statistika maħruġa mill-Eurostat f'perjodu ta' sena, il-beħ mill-ħwienet f'Malta naqas b'9 darbiet aktar mill-medja taż-żona euro. Is-saħħa fit-tiġdid kienet it-tema magħżula mill-General Workers Union għall-Konferenza Nazzjonali li ġiet fit-tmiem llum.
Tul din il-konferenza l-Union approvat 7 mozzjonijiet fosthom dawk li ser iwittu triq biex tiftaħ il-bibien għas-self-employed u l-professjonisti. Il-klima ta' Malta studjata mill-viċin biex ġew analizzati tendenzi fit-temp li kellna f'pajjiżna fl-aħħar 60 sena. Dalgħodu l-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika ippubblika dan l-istudju li huwa l-ewwel wieħed tax-xorta tiegħu.